Waqt il-qari tal-estimi tal-Ministeru għall-Ekonomija, Intrapriża u Proġetti Strateġiċi, ix-Shadow Minister għall-Ekonomija Jerome Caruana qal illi f'ekonomija suċċess ma tagħmilx sija jew sija u nofs fit-traffiku bil-klassi tan-nofs li mhix tlaħħaq mal-ħajja u staqsa kif inhi ekonomija suċċess meta l-pajjiż għandu eluf ta' nies li jaħdmu u xorta fqar, qal li dan ifisser li hawn nies li anke jekk jaħdmu jinsabu f'riskju ta' faqar. Jerome Caruana kompla jgħid li Malta għandha rata ogħla mill-medja Ewropea ta' inugwaljanza fit-dħul. Għal il-YMCA għenet 450 persuna bla saqaf fuq rashom u li minn dawn 72 kienu tfal u aktar minn nofshom huma Maltin. Komplajt li dan huwa riżultat tal-għoli tal-ħajja, speċjalment il-prezzijiet tal-ikel. Caruana komplajt li minkejja l-għajnuna li qed tingħata u minkejja l-propaganda ħafna żgħażagħ qed isibuha diffiċli jew impossibbli jixtru proprjetà. Id-Deputat Nazzjonalista tem jgħid li hija l-Oppożizzjoni li qed toffri tama billi tipproponi li ma titħallasx taxxa fuq l-ewwel 10,000 euro fuq part-time jew sara fond ta' tfal u qed iwiegħed inqas burokrazija, investiment f'niċeċ ekonomiċi ġodda u konsolidazzjoni fiskali. Il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri qal li l-Gvern se jbiddel il-liġi biex żgħażagħ ta' bejn is-16 u 18 sena jkollhom id-dritt jiftħu kont bankarju jew jistabbilixxu kumpanija. Qal ukoll li fil-ġimgħat li ġejjin il-Gvern se jressaq abbozz biex isaħħaħ l-indis filwaqt li tibda t-triq biex Malta jkollha politika industrijali. Il-Ministru Xkembri ħabbar ukoll li l-azzjenda li se tagħmel it-taħriġ fl-intelligenza artifiċjali hija l-Università ta' Malta u qal li fost affarijiet li se jsir fit-taħriġ hemm l-etika fl-AI u l-ħsieb kritiku. Ħabbar ukoll li se tkun qed tinfetaħ konsultazzjoni pubblika dwar l-intelligenza artifiċjali u kif din iżżid il-produttività. Fakkar li l-Gvern se jkun qed iħallas 65% taż-żieda fil-paga għal sentejn għal ħaddiema tan-negozji. Iddeskriva l-miżura ta' kreditu tat-taxxa ta' 60% fuq l-investiment li negozju jagħmel fis-sentejn li ġejjin bħala waħda b'saħħitha. Għal dawn il-miżuri jistgħu jsiru għax l-ekonomija kibret minn total ta' 7 biljun euro fl-2013 għal 24 biljun euro. Huwa qal li d-diskors ta' Caruana ta' 40 minuta ħalla barra l-aktar ħaġa importanti, il-pjan u l-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista għall-ekonomija. Skontu dan huwa x-xhieda tal-baħħ li jeżisti fil-Partit Nazzjonalista fuq l-ekonomija.